Kapitlu 8. U kien fil-lejl ta' meta twilet Abram li l-qaddejja kollha ta' Teraħ u l-orrif kollha ta' Nimrod u sħaħar tiegħu ġew u kielu u xorbu fid-dar ta' Teraħ u ferħu miegħu dak il-lejl. Meta l-orrif kollha u sħaħar ħarġu mid-dar ta' Teraħ, Alla ħarsithom lejn is-sema dak il-lejl biex iħallsu lejn il-kwiekeb. U huma raw. U wara, kewba kbira ħafna ġiet mill-vant u mxiet bħaffa fi smewwiet u belat 4 kwiekeb mill-4 naħat ta' smewwiet. U l-orrif kollha tas-sultan u sħaħar tiegħu kienu mistaġba bid-dera. U d-denin fehmu din il-ġrajja u kienu jafu xi tfisser. Qalu lil xulxin: Dan ifisser biss li t-tifel li twieled lil Teraħ dan il-lejl li ħajikber u jnissel u joktor u jippossedi l-art kollha u li jidu għal dejjem. U n-nisel tiegħu ħajoqtlu slaten kbar u jirtu artom. U l-orrif u sħaħar marru d-dar dak il-lejl u filgħodu dawn l-orrif kollha u sħaħar għamu kmieni u nġabru fid-dar li kienu għażlu. U tkellmu qalu lil xulxin: Ara, id-dera li rajna l-lejl li għadda hija moħbija mis-sultan u ma ġietx żvelata lilu. U jekk din il-ħaġa tkun żvelata lis-sultan fl-aħħar jiem hu ħajdilna għala ħbejtu din il-ġrajja minni. U mbagħad aħna lkoll ninataw il-mewt. Għaldaqstant, ejjew ħammorru u ngħidu lis-sultan id-dera li aħna rajna u t-tifsira tagħha u bekk inkunu meħlusa. U hekk għamlu u l-kol marru għand is-sultan u baxxew rashom lejn l-art qudiemu waqt li qalu: Jalla s-sultan jgħix, jalla s-sultan jgħix. Aħna smajna li twieled tifel lil Teraħ bin-Naħor il-prinċep tal-eżerċitu tiegħek. U l-lejl li għadda aħna morna d-dar tiegħu u kilna u xrobna miegħu dak il-lejl. U meta il-qaddejja tiegħek ħarġu mid-dar ta' Teraħ biex kull wieħed minna imur f'daru biex jgħaddi l-lejl hemm, ollejna għajnejna lejn is-sema u rajna kewba kbira ġejja mill-vant. U l-istess kewba mxiet veloċità kbira u belat 4 kwiekeb kbar mill-4 naħat ta' smewwiet. U l-qaddejja tiegħek staġbu għad-dera li raw u twerru ħafna u għamilna l-ġudizzju tagħna dwar id-dera. U nafu bil-erf tagħna it-tifsira propja tagħha. U din l-affari għandha x'taqsam mat-tifel li twieret lil Teraħ li ħajikber u joktor ħafna u jkun setan u joqtol is-slaten kollha tal-art u jiret artom u n-nisel tiegħu għal dejjem. U issa sidna u s-sultan tagħna: Ara, aħna għarrafnik sew b'dak li aħna rajna dwar dan it-tifel. Jekk is-sultan jara sewwa li jagħti lil missieru b'kemm jiswa t-tifel, aħna noqtluh qabel ma jikber u jiżdied fil-art. U l-ħażen tiegħu jiżdied kontrina, tant li aħna u wliedna ninqerdu bil-ħażen tiegħu. U s-sultan sema kliemhom u deru sewwa f'għajnejh u bat u sejjaħ għal Teraħ. U Teraħ ġie quddiem is-sultan. U s-sultan qal lil Teraħ: Għaluli li l-lejl li għadda tulidlek ibn. U wara din il-ġrajja ismewwiet ġew osservati fit-twelid tiegħu. U għalhekk issa inti għatini t-tifel biex inkunu nistgħu noqtluh qabel ħżonitu tqum kontra tagħna u nagħtik kemm jiswa l-valur tiegħu. Barek mimlija fidda u deheb. U Teraħ wieġeb lis-sultan u qallu: Sidi u re tiegħi, jien smajt kliemek u l-qaddej tiegħek ħajamel dak kollu li s-sultan jixtieq. Imma sidi u sultan tiegħi, ħalli ngħidlek ġarali il-lejl li għadda biex nara x'parir ħajati is-sultan lil qaddej tiegħu. U mbagħad inwieġeb lis-sultan fuq dak li għadu kemm tkellem. U s-sultan qal tkellem. U Teraħ qal lis-sultan: Ajjon bin Mored ġie għand il-lejl li għadda u qal li: Għatini iż-żiemel kbir u sabiħ lis-sultan tak u jien nagħtik fidda u deheb u tiben u wikel għal valur tiegħu. U jien qedlu:
stenna sakemm jien nara s-sultan minħabba l-kliem tiegħek u wara dak kollu li s-sultan jgħid dak jien nagħmel. U issa sidi u sultan tiegħi. Ara, għarraftek b'dan u l-parir li s-sultan jagħti l-qaddej tiegħu fuq dak jien nimxi. U s-sultan sema l-klim ta' Teraħ u xel bil-għadab u stmaħ qisu kien niblaħ. U s-sultan wieġeb lil Teraħ u qallu jaqgħu int sempliċi, injorant, jew defiċjenti biex tifhem, biex tagħmel din il-ħaġa u tagħti iż-żiemel sabiħ tiegħek għal-fidda u d-deb jew saħansitra tiben u ikel? Int daqshekk nieqes mill-fidda u d-deb li għandek tagħmel din il-ħaġa li ma tistax tikseb tiben u għalf biex tagħlef iż-żiemel tiegħek? U x'inhu l-fidda u d-deb għalik? Jew tiben u għalf biex int tagħti dak iż-żiemel sabiħ li jien tajtek li bħalu m'hemm l-ebda wieħed li jista' jkollok fuq l-art kollha. U s-sultan tem jitkellem u Teraħ wieġeb lis-sultan waqt li qal bħalma kif għadu kif tkellem is-sultan lil qaddej tiegħu. Nitolbok sid u sultan tiegħi. X'inhu dan li inti għatli meta għatini lil-ibnek biex aħna nkunu nistgħu noqtluh u tagħtini fidda u deb għal-valur tiegħu. X'ħan nagħmel bil-fidda u d-deb wara l-mewt ta' ibni? Min ħajritni? Tassew imbagħad wara l-mewti il-fidda u d-deb jerġgħu jmorru lura għand is-sultan li kien tahomli. U kif is-sultan sema l-kliem ta' Teraħ u t-tiġbieħa li hu ġab li kellha x'taqsam mas-sultan tnikket ħafna u ddispjaċih għal din il-ħaġa u ġo fih xel bil-għadab. U Teraħ ra li l-għadab tas-sultan xel kontrih u wieġeb lis-sultan jgħid dak kollu li jien għandi huwa fis-seta tas-sultan u dak kollu li s-sultan jixtieq li jagħmel lil qaddej tiegħu dak ħajamel, iva u koll ibni. U qiegħed fis-seta tas-sultan mingħajr valur bħala skambju u ż-żewġ ħutu subien akbar minnu. U s-sultan qal lil Teraħ le, imma jien nixtri lil ibnek iż-żgħir għal prezz. U Teraħ wieġeb lis-sultan waqt li qal nitolbok sidi u sultan tiegħi. Ħalli l-qaddej tiegħek jitkellem quddiemek u ħajisma' s-sultan kliem il-qaddej tiegħu. U Teraħ qal ħajatini 3 tim żmien is-sultan biex nikkonsidra din l-affari bejni u bejn ruħi u nikkonsulta kliem is-sultan mal-familja tiegħi. U ħeġġeġ ħafna lis-sultan biex jaqbel ma' dan. U s-sultan sema minn Teraħ u hekk għamel u taħ 3 tim żmien. U Teraħ ħareġ mill-preżenza tas-sultan u mar id-dar għand il-familja tiegħu u qalilhom dak kollu li kien qal is-sultan. U n-nies beżaw ħafna. U kien fit-tielet jum li s-sultan batal Teraħ u qal ibgħat li lil-ibnek għal prezz kif kont tkellimt miegħek. U jekk int ma tagħmilx dan, jien nibgħat u noqtol dak kollu li hemm f'darek li lanqas kelb ma jaqpalek ħaj. U Teraħ ħaġġel għax din il-ħaġa kienet urġenti mingħand is-sultan u qabad tifel ta' wieħed mill-qaddejja tiegħu li kienet welditlu dakinhar u Teraħ ġab lit-tifel lis-sultan u rċieva l-prezz għalih. U Jaħwe kien ma Teraħ f'din l-affari li Nimrod ma jkunx jista' jikkawża l-mewt ta' Abram u s-sultan ħadd tifel minn Teraħ u b'kemm kellu saħħa sabbatlu rasu mal-art għax ħaseb li kien Abram. U dan kien moħbi minnu dakinhar u nsija din is-sultan għax kienet irrida tal-providenza li Abram ma jarax il-mewt. U Teraħ ħal l-Abram bil-moħbi flimkien ma' ommu u waħda li kienet tieħu ħsiebu. U ħbihom ġo Ar u kull xahar kien jeħdilhom il-proviżjoni tagħhom. U Jaħwe kien ma' Abram fil-ar u hu kiber. U Abram dan fil-ar 10 snin. U s-sultan u l-prinċpijiet tiegħu, il-bassara u d-deni ħasbu li s-sultan kien qatel lil Abram. Tmiem il-kapitlu.